L-Uffiċċju tal-Prim Ministru ppubblika l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. F'dokument ta' 437 paġna, l-inkjesta konkludiet li l-Istat għandu jerfa' responsabilità. Min-naħa l-oħra tliet imħalfin Dr. Michael Mallia, il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Said Pulicino u Dr. Abigail Lofaro saħqu li ma riżultat l-ebda prova li l-Istat bħala tali kellu rwol fil-qtil ta' Caruana Galizia. L-inkjesta qalet ukoll li kien hemm element kontributorju fil-ħolqien ta' ambjent li favorixxa l-omiċidju minn entitajiet tal-Istat. Dan anki jekk l-inkjesta tajt ċarru tont li ma jistax jingħad li l-Istat ippjana jew ifavorixxa li jsir l-assassinju. L-inkjesta pubblika għamlet sensiela ta' rakkomandazzjonijiet favur aktar riformi leġislattivi għat-tisħiħ tas-saltna ta' dritt, filwaqt li rikonoxxiet li fl-aħħar xhur saru n-numru ta' riformi għat-tisħiħ tal-istituzzjonijiet. It-tliet imħalfin rakkomandaw riformi fil-Kostituzzjoni dwar anki il-ġurnaliżmu. L-inkjesta notat ukoll il-kitbiet ta' Daphne Caruana Galizia u filwaqt li semmiet ix-xogħol investigattiv tagħha semmiet ukoll dak li derela li kienu kitbiet kattivi u krudili u li setgħu weġġaw ħafna nies. Il-bord innota wkoll kif l-ewwel attakk fuq Daphne Caruana Galizia seħħ fl-1995 fuq dara u seħħ ieħor fl-2006 wara li kienet ikkritikat lil Norman Lowell. L-inkjesta qalet li ħadd ma tressaq fuq dawn il-każijiet. Intant aktar kmieni mal-jum, il-Prim Ministru ppubblika żewġ ittri, waħda li bagħat lill-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia u oħra li bagħat lill-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Fl-ittra li bagħat lill-Speaker, il-Prim Ministru talab sabiex il-ġimgħa filgħodu jitlaq għall-Parlament u ssir diskussjoni bla vot bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar dan ir-rapport. Il-Prim Ministru tenna li l-Parlament għandu jkun l-istituzzjoni li fih għandha ssir din id-diskussjoni anke b'rispett lejn is-suġġett tal-istess inkjesta. Dan minkejja li skont it-termini tal-istess inkjesta huwa mitlub biss ipoġġi r-rapport fuq il-mejda tal-Kamra. Fl-ittra li bagħat lill-Kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru qal f'dawn l-aħħar xhur il-Parlament kien xhieda ħajja ta' riformi importanti li saħħu l-istituzzjoni ta' pajjiżna u assigurah li dan il-proċess jibqa' għaddej fi żmien li ġej. Lil Bernard Grech il-Prim Ministru qallu li l-messaġġ ikun iktar b'saħħtu meta riformi pożittivi jkollhom appoġġ wiesa' fejn jirbaħ l-interess nazzjonali fuq il-partiġjaniżmu.